L-importanza li l-ħidma tal-Parlament Ewropew u dik tal-Europarlamenter Maltin fi Brussell u Strasburgu titressaq dejjem aktar viċin il-poplu se tkun waħda mill-prijoritajiet tal-Avukat Peter Agius, il-kap il-ġdid tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta. Wara ħidma ta' 10 snin mal-Kunsill tal-Ministri fi Brussell, l-Avukat Peter Agius issa nħatar kap tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'pajjiżna. Dan l-istazzjon ħal-kummenti tal-Avukat Agius hekk kif tħabbret il-ħatra tiegħu. Il-Parlament Ewropew fi Strasburgu u fi Brussell ta' kuljum qed jieħu għexieren ta' deċiżjonijiet li jolqtuna direttament li b'xi mod jew ieħor qed itejbu il-ħajja tagħna ta' kuljum. Mela, għalhekk aħna il-Parlament Ewropew nivvutaw għalih, neleġġuh aħna stess. Hemm 6 membri parlamentari Maltin li jirrappreżentawna fi Brussell u fi Strasburgu biex jaraw li fid-deċiżjonijiet li tieħu l-Unjoni Ewropea ikunu salvagwardjat l-interessi u l-aspirazzjonijiet tal-Maltin. Appuntu minħabba fekk il-Parlament Ewropew irid li jkun hawn kemm jista' jkun informazzjoni disponibbli għall pubbliku Malti. Allura aħna x'ħan nagħmlu bħala uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta? Jeħtieġ norganizzaw kemm jista' jkun attivitajiet li nqarbu lejn xulxin il-pubbliku Malti mad-deputati parlamentari Maltin u nissottolinjaw il-ħidma tal-Parlament Ewropew. Il-Parlament Ewropew żviluppa f'istituzzjoni importanti fit-teħid tad-deċiżjonijiet u għalhekk l-informazzjoni liċ-ċittadini hija element fundamentali fir-relazzjoni bejn il-poplu u l-istess Parlament.